Mela, e jew miaj għaliex dottor Andrew bir-ritrattina ħana ma kif aħna l-ewwel nett. Tajbin ħafna. Inti minn dejjem xtaqt tkun tabib u vera. Minn dejjem dejjem kellek il-ħajra tat-tabib ta' kont indeċis ta' aha, kont tħajjar għax kont naf isu l-lifestyle x'tinvolvi. Ġbi dejjem kienet isa xi ħaġa. Hemmhekk xi darba li. Le, mbagħad qabel ma bdejt kont naqra jisni indeċis u ħadd ftit pariri minn għand nies differenti u mbagħad. Kieku ma sirx tabib x'kont issir? Kieku tajt kieku mhux tabib nagħmel? Jew spiżjar. Xorta fuq din linja li. Ejja. Fuq linja tax-xjenza dejjem. Daqshekk dejjem fuq din linja. Ftehna. Illum bħalli anke għandilkom fl-introduzzjoni ħanitkellmu proprju dwar is-sistema femminili biex ngħidlek kif naħdmu aħna n-nisa u l-komplikazzjonijiet tagħna. Għandna xi diagrammi, xi ritratti bażiċi, ovvjament m'hemm xejn ikrah, imma jiena nħobb dejjem ngħid dak il-naqra kumment żgħar qabel nibdew naraw ir-ritratti li jekk hemm xi ħadd jiddeq jara ċertu affarijiet allura għalani. Niżgurakom m'hawn xejn, però nħobb ngħidha xorta waħda. Fidejk, dottore. Illum insomma nitkellmu fuq is-sistema ta' reproduction, jiġifieri kif aħna l-umani nipproduċu l-offspring tagħna, jiġifieri nikkrejaw persuni oħra biex inkomplu ovvjament il-linja tagħna. Waqt li kont qed insib l-affarijiet fuqha, speċi aħna semmejna li pereżempju affarijiet bħal qalb u bħal fwiet, dawk huma kollha organi essenzjali. L-organi ta' reproduction mhumiex as such essenzjali, però huma importanti biex ovvjament inkomplu niġġeneraw il-popolazzjoni. Meta tajt mhumiex essenzjali, jiġifieri mara tista' tgħix mingħajrhom l-organi jekk tiġi qasilhom, no? Propjament mhux tista' tgħix mingħajrhom, imma jekk jinnaf jinqala xi ħaġa, daw jistgħu jitneħħu fil-fatt nismgħu f'każijiet li ineħħu kollox in-nisa u xorta jibqgħu jgħixu ħajja normali. U meta jneħħu kollox ineħħu ħafna mill-problemi, mill-hassels ta' kull xahar u daw l-affarijiet. Insomma, ma tinqala hassels differenti. Ejja. Taw ħaġa u tobgħod oħra. Eżatt. Xejmu plain sailing, xejmu linja dritta dejjem ikun hemm xi ħaġa. Mela. Issa hawnhekk qed naraw fejn huma qegħdin eżatt l-organi tan-nisa li huma ġifieri qed naraw l-utru hawnhekk. Hawnhekk qed naraw l-ovaries li huma dawk il-glandoli li jipproduċu iż-żerrija biex imbagħad isir fertilization. U hawnhekk iktar fid-dettall qed naraw eżatt fejn qegħdin, qegħdin taħt iż-żokra u ftit iktar l-isfel ġifieri miż-żokra. Qegħdin kważi kważi fuq l-adma, ikunu protetti mill-adma tal-pelvis. Hawnhekk naraw cross-section tagħha, jiġifieri qed naraw illi s-sistema riproduttiva qiegħda eżatt wara l-buzieqa tal-pipi, kif għajmin konna semmejna fi programmi ta' qabel, il-buzieqa tal-pipi qiegħda hawnhekk u hawnhekk għandna il-kanal għal barra. U eżatt warajja u fil-fatt hemm l-utru li qiegħed eżatt qisu qed jistrieħ fuqha. U hemm il-kanal li qiegħda eżatt wara il-kanal tal-pipi wkoll. U wara warajja eżatt hemm il-musrana li wkoll konna semmejnija fil-programmi ta' qabel. Kollox kompatt, uver, meta tara diagramma hekk li jisa cross-section mill-ġenb. Tibda tajt, mhux taf xej, anke jekk ikollok tikka u ġieħ x'imkien tibda tħossu għax isek tant huma fixin ta' xulxin u kollox kompatt, tibda diffiċli biex kważi kważi tanalizza fejn. Diffiċli ħafna fil-fatt meta pereżempju tiġi mara u jinnaf ikollha xi uġieħ fil-pelvis. Fl-irġiel ikonna żewġ għażliet speċi jew mill-musrana jew mis-sistema tal-pipi. Fin-nisa jkollna issa tliet choices u jew forsi iktar komplikati. F'kollox irid ikunu iktar komplikati. Eżatt, jiġri di tidħol ukoll u jista' jkun hemm pereżempju jinnaf xi infection jew ikun hemm pereżempju xi ċesta fl-ovaries. Hemm ħafna affarijiet u ġifieri
dak li jkun meta jiġi dejjem jgħidilna b'ċertu sintomi u mbagħad aħna neżaminawhom u jekk ma nkunux ċerti jridu jsiru ċertu testijiet bħal ultrasounds u affarijiet hekk, jiġifieri biex niddistingwu bej ħaġa oħra. Ngħid sew jekk nirraġuna illi dat-tip ta' sitwazzjonijiet minħabba s-sistema skomda. Ta' fejn qegħdin l-oġġetti. Ħafna drabi jishom jiġu naqra aktar aggravati għax dak li jkun jibqa' jipposponi, għalmenu jiena l-kull minn naf jibqa' jipposponi sa jgħaddili u lenoqgħod imur għandu tabib x'mistħija xi dwejja u qed ngħid sew allura f'dak il-każ li ħafna sitwazzjonijiet jiġu aggravati minħabba dan. Iva u le, għax ħafna drabi meta jkunu sitwazzjonijiet jew kundizzjonijiet li jinvolvu daw il-partijiet ġili kunu l-uġieħ tant ikun qawwi li dak li jkun kważi kważi ġili laqas jaħseba darbtejn meta jkun muġu ħafna jaqbad u jmur u m'hemmx mistħija. Imma mbagħad hemm ikun hemm affarijiet żgħar li ma jkunux daqshekk speċi li ma jkunux qed iweġġgħu daqshekk li jdumu mbagħad jishom u ġili mbagħad jiggravaw iva. Għax imbagħad tiġi iktar komplikat, għax anke infezzjoni tista' tikber iktar u dan ukoll. Eżatt. Jiena nfakkar li għandna l-linji il-numru ta' telefon tal-linja qegħdin jiena jidhru hemmhekk xar ta' ħwief 5-0-0-4-3-5-0 ktib tiċċemplu nitkellmu ma' Dr. Andrew tista' ovvjament is-suġġett tal-lum huwa mhux sempliċi laqgħa xejn, però huwa dak li jiġu ġifieri nippruvaw nżommu xi ftit miegħu. Issa hawnhekk sib sampa ta' kif isir proprjament il-fertilization. Hawnhekk għandna l-ovaries kif rajna qabel li jipproduċu il-bajt li huma l-ova. U daw kull xahar il-mara jkollha s-cycle tagħha li normalment ikun bej wieħed u ieħor 28 ġurnata, però jista' jvarja bej 23 u 35, mhux kulħadd l-istess, hawn min ikun regolari u hawn min ma jkunx kull xahar. U l-ovulation ngħidula jiġifieri il-ġurnata meta din il-bajda li tkun ilha tifforma tiġi imbuttata għal ġodal kanal tiġi qisu għan-nofs għas-cycle, jiġifieri jekk pereżempju mara għandha cycle ta' 28 days, normalment l-ovulation, jiġifieri meta tinqata' il-bajda biex tidħol għal ġolutru, issir day 14. U il-ġranet li dik il-mara tkun l-iktar fertili, l-iktar ċans illi tista' tinqabad ila, huma qisu bej day 10 u day 18. Jiġifieri qisu erba' tiem qabel l-ovulation u erba' tiem wara. Għax ovvjament imbagħad iż-żerrija tar-raġel li tiġi minn hawn isfel tidħol fuq u nistgħu ngħidu li ikun hemm ħafna iktar żerrija ta' raġel milli ta' mara għax ta' mara normalment tinqata' waħda kull xahar u tar-raġel jiġu ġifieri bil-miljuni. U ovvjament dejjem ikun hemm waħda biss illi tiffertilizza il-bajda tal-mara. U mbagħad meta jkun hemm dal-fertilization issir jiġifieri persuna ġdida. Minn hemmhekk tibda il-proċess tagħna jeħel mal-ħajt muskolari tal-utru u jibda jiżviluppa l-baby bil-mod il-mod. U minn hemmhekk imbagħad nibdew id-disa' xhur ta' tqala ħanieħdu telefonata kienx mhux Dr. Andrew. Hello? Hello? Iva, nsellmulek sinjura. Lilkom ukoll. Xtaqt nistaqsih jiena, jiena għandi ġifieri 62 sena. Li naħħejt l-utru kelli xi 10 snin ilu naħħejtu u baqgħu li l-ovaries. Issa jien kont niċċekkjahom kull sena nagħmel ultrasound. Issa l-ħalli li mor tal-riżultat għad li m'għandekx għalfej tagħmel iżjed ultrasound inti. Jiġifieri xejn ma niċċekkjahom xejn, qed tirajna qed tilha la jkollok l-affarijiet titċekkjahom. Probabbli li inti kont titċekkjahom l-ovaries għax kien hemm raġuni li probabbli kienet
l-istess ħaġa forsi involuta mal-operation li għamilt, però wara ċertu żmien imbagħad mhux dejjem ir-riskju li jsir dejjem ikun hemm riskju, imma impossibbli toqgħod tiċċekkja kull ħaġa fil-ġisem għax ma tispiċċa qatt. Tant għandna affarijiet li jistgħu speċi morru ħażin. Illi impossibbli toqgħod tagħmel ultrasound tal-fwiet, ultrasound tal-ovaries, ultrasound tal-kliwi, jistgħu jsiru imma ma nagħmluhomx. Għar-raġuni illi hemm ħafna affarijiet li kif qed ngħidu jistgħu jmorru ħażin. Normalment li nagħmlu check-up ġenerali forsi kull sena jew kull sentej u minn dak iċ-check-up jista' forsi jkun hemm xi sinjal ta' xi ħaġa ħażina u f'dak il-każ imbagħad immorru għal iktar investigazzjonijiet avvanzati. Ċertu nies li jkollhom ċertu kundizzjonijiet ikunu jridu jagħmluhom dawn it-testijiet iktar ta' spiss, imma bħala check-up ġenerali normalment ma noqogħdux nagħmlu testijiet. Naħseb li hija xi ħaġa pożittiva li t-tabib għalha. Eżatt, sinjal li ma kellix bżonn. Eżatt. Mhux hekk? Bħala xi ħaġa pożittiv, isma' mhux għalfej serraħ rasek isek m'hemmx għalfej toqgħod tiċċekkja ħin kollu jien hekk noħodak ikun ngħid tal-lerwieq. Anki per eżempju. Soltu meta kont nagħmel dan kont nerġa' nagħmel appuntament. Jibatu għalija ġifieri meta jridu, mhux ġifieri ħanajdilhom ibatu għalija sen oħra jew hekk. Biex ma nittraskurax bħal speċi. Ma sinjal jekk. Ma qatat li ġifieri din darba qalt li m'għandekx għalfejn. Jekk jgħidulek li m'għandekx bżonn, huma mhux ħajħdu responsabbiltajiet, u ġifieri sinjal li huma rashom mistrieħa illi m'għandekx riskju iktar minn ħadd ieħor. Għax dik il-ftit riskju kulħadd ikollu. Ok. Grazzi, grazzi sinjura. Grazzi. Mela, ċemplinna xagħtu qed jagħmel din mistoqsija li x'tadet tanġabu l-mistoqsija jekk ikollok period irregolari, ġifieri aħna għadna għal minn għandu 28 days għal minn għandu 35 days u dajgun darba 28 u darba 35. Kif tkun taf meta hija l-ovulation biex imbagħad ovvjament tkun taf meta inti iktar fertili? Diffiċli naqra. Normalment issir billi jiċċekjaw it-temperatura tal-ġisem. U dikha hemm charts, ġifieri, li jridu jimxu skont iċ-chart u temperatura f'ċertu ġranet iktar hemm ċans li jkun hemm ġifieri ovulation. Mbagħad jiċċartjaw it-temperatura tal-ġisem fi żmien li jista' jkun hemm l-ovulation u meta it-temperatura timmeċċja li suppost f'dik il-ġurnata jkun hemm ovulation. Illum il-ġurnata u anki kits li tista' ġifieri tixjomna tispiżjar ovulation kits li jiċċekkjaw il-pipi f'ċertu ġranet u anki ġifieri jkun hemm pereżempju witch jew ikun smiley jew le u meta jkun pereżempju qed jitħaq ġifieri għandek l-ovulation. Ġri għaw ħafna affarijiet illum il-ġurnata. Fizminna ta' kana kienu jatuna din deskrizzjoni ta' niftakarru jatu kieċ ċartu jifem għana xek għadhom xek maddi xe s-sir, n-immagina li għada s-sir ukoll, pero għaw paletta jtinti għaw modi differenti, forsi iktar faċli biex tista' tagħmilha xi ħaġa bħal din. Ok, mela hija nkomplu sakemm anke forsi kien iċemplu n-naġati. Hawnhekk għandi stampa oħra fej anki qed naraw is-cervix li huwa lon tal-utru li nisimgħu ħafna fuqu li huwa parti mill-utru li importanti li niċċekkjaw ħafna għax is-cervix jew lon tal-utru huwa parti mill-utru li jista' jiżviluppa cancer u anki smajna ħafna ġifieri fuq ir-radio u gazzetti biex dak li jkun, per eżempju, n-nisa jagħmlu smear test regolari, għax minn smear test huwa bħal screen biex jekk ikun hemm xi ħaġa taqbadha fil-bidu. Ġifieri kif ngħidu aħna per eżempju għadna li nagħmlu per eżempju check-up tad-dem kull sena, li smear test huwa wkoll xi ħaġa illi għandna nagħmlu b'mod regolari. U xi tgħid li fuq l-injection illi dan l-aħħar beda tissemma ħafna fost speċjalment hija suġġerita għaż-żgħażagħ u x'hekk għal min jibda jsir attiv biex ngħid hekk.
Meta għanda tinata din l-injection? Normalment, tista tibda tinata jisu minna xar snin jow 12 sena għal-fuq, imma minna xar snin għed tinata. Irrelevanti għal-meta jekk it-tifla jkun ġiex il-period jow le? Le, m'għandix taqsa messaġġ jekk għandix period jow le. Tinata kmini biex speċi il-respons tal-ġisem ikun iktar tajjeb għalija u dak li jkun jiżviluppa ċertu immunity kontra l-virus. Għax dan ikun virus illi jittieħed jiġifieri mill-attività sesswali u dan il-virus mbagħad jista' jiżviluppa iwassal għal kanser tal-on tal-utru. U jekk xi ħadd jieħu l-vaksin huwa vaksin kontra l-virus, jiġifieri din il-mara it-tifla qatt ma tista' tiġi infettata. Allura teoretikament suppost li qatt ma tiżviluppa dan it-tip ta' kanser. Ġifri idealment issuġġerit li tfajlit kollha biex ngħid tfajlit li jibdew jiżviluppaw għandhom jiġu mogħtija din eżatt. Kim bu għalek ħafna xi tajt jekk m'għandu ngħidx ħan ikkonkludilek jien hawnhekk. Dejjem ikollix ngħid u dejjem ikollok imma dejjem nagħmlu ilek din. Aħna issa li ħanagħmlu bħallum ġimgħa jkun hawn papawxek u ħanaqbdu nittrattaw ċertu mistoqsijiet li rċevejna bitri, ċertu anke kurżitajiet, issa mhux se naqbdu parti mill-ġidel naħseb tkollu turni għal nisamija f'xi ftit jew wis. L-importanti. L-importanti. Ġifieri l-ġimgħa d-dieħla u ta' wara ħanagħmlu kif qed ngħidu, ħanaqbdu ċertu mistoqsijiet u forsi kurżitajiet li ġieli kellna u ħajwiġbuhom naproppju Dr. Godfrey u mbagħad il-ġimgħa ta' wara Dr. Andrew. Grazzi immens, nerġgħu nsellmulek għal ta' qabel tal-aħħar. Tlaqna l-pawża.